Mela, l-ewwel waħda li kien fl-2004 jiena kont diġà għamilt elezzjoni apparti l-elezzjoni nazzjonali mal-Alternativa Demokratika, kont għamilt ukoll il-Kunsill Lokali tas-Swieq, l-ewwel darba li kien għall-Kunsilli 94 jidirli u kont lajt first count mal-ewwel kelli dik l-esperjenza. Sadattant kont ġejt elett fil-Parlament Ewropew bħala Segretarju Ġenerali tal-European Green Party. Ok, fuq dik netlu naqrek tartajt. Umbat waslet, kont ħdimt u konna ħdimna fl-imkien mal-Alternativa, konna l-uniku partit politiku li ħadem favur Malta fl-Europa nissapportjaw l-PN, għax il-Labour Party kien irrifjuta ta' sant, u irnexxiela referendum, ġi kalkolat li l-referendum li ntrebaħ għall-Unjoni Ewropea li ntrebaħ 53-47, xi 6% tal-nies kienu tal-alternativi, sapporti għal-alternativi, kontribut tagħna kien kbir. Mbagħad però kellna dik il-jingħidlu vot fasta Fenek Adami kbira li qegħdin flimkien qed naħdmu flimkien. Intom kontu tkunu hekk l-istess kamra flimkien u qed publicly, ġifieri. Le, nikkampanjaw flimkien. Qed tikkampanjaw flimkien? Taħt it-tinda flimkien. Inġib il-Claudia Roth, il-chief tal-grupp tal-ħodor fil-Parlament Ewropew niddibattu. Inġib il-Reinhard Bütikofer, tal-Bundestag Ġermaniża jiddibattu. Inġibu Taljani li jiddibattu. Ġifieri dina kienet ħaġa għaliex. Għax inti meta temmen valur dak iż-żmien u xekk l-Unjoni Ewropea kienet valur. Jo temmen kien hemm min fiha. Ora, inti ma toqgħodx tajt jexxaw in-nazzjonalisti għal pajjiż aħna konna nemnu li kienet ħaġa tajba. Għamilna dak. U li hija antitribalista ħafna li. Anzi kienet ħaġa li qatt għadda referendum f'Marzu jidir li kien. Fenek Adami għadha sejjaħ l-elezzjoni. Bikrija. Alright, jiġifieri 5 ġimgħat wara. U ġie id-diskors ta' koalizzjoni. Inna naħdmu sentej flimkien, jiġifieri jiena Fenek Adami kien għajat li Guido De Marco fin-98 da. Fin-98 il-nazzjonalisti kienu għadhom reġgħu telgħu u rridu reġgħu applikaw immedjatament il-friża ġifieri naħħuhom id-defrosting, però xahar qabel il-Ġermanja kienu telgħu il-Greens fil-gvern bil-Foreign Minister. Sewa. U kien ċepp li De Marco għalna important kelmukom da, u jimorna jiena wensu mintu b'dak iż-żmien konna. U għalni nisma' se ngħidilkom sinċerament, aħna se niddependu mill-Ġermanja jekk jerġgħu jibdew in-negozjati ma' Malta, tiddeċidi f'Diċembru. Aħna dan Foreign Minister tal-Green, aħna dejjem konna dejjem mal-Pepe u forsi xi ftit mas-soċjalisti, nafuhom, daqqas nafuh minn Adam, tagħmlulna pjaċir tippruvaw tkellmuh biex taraw x'jaħseb fuq Malta. Jien dak iż-żmien kont fl-eżekuttiv tal-European Green Party, ma kontx għadni segretarju ġenerali. Għetlu, mwedek ma nistax inwedek. Għetlu, però kien għana xi okkażjoni. Dak kien f'Ottubru, meta tela l-PN, ftit wara. Fi frar, inserta li kellna l-Kungress tal-European Greens ġo Pariġi. U dak iż-żmien aħna konna fil-Gvern il-Belġium, fil-Gvern il-Franza, fil-Greens, fil-Gvern il-Ġermanja, fil-Gvern Finland. Allora kienet tajba. Il-Ġermanja se tiddeċidi jekk Malta tibdix id-defrosting. U Finland tiddeċidi kif se tkompli n-negozjati, kif se tħaddem in-negozjati ma' dal-Kungress PKK ġi b'dossiera minn nasi hawn nofs niltaqgħu fuq how Finland would be prepared to proceed with Malta in an eventual case. Negotiation start. U Joschka Fischer, il-Ministru, inserta l-bambi għax il-ċikek tal-ħajja, li il-Kumitat iddeċida li jina nkun il-co-chair laqqas iċ-chair ta' debate bej il-Ministri. Sawa. U jien spiċċajt ra bil-qeda ħdejn Joschka Fischer. B'xi 400 ġurnalist taf qabel ma tibda toqgħod tippoża, ovvjament mhux ġewx għalija ġew għalihom. U ma jien qiegħed ħdej, u għadli xi 3 minuti ta' ritratti għax kellek il-Ministri kollha Greens fuq mejda waħda. U jien għal-co-chair. U jien għatlu what about Malta's application? U da għalli it's a problem. Għatlu, why is it a problem? Għalli no, in reality it's not a real problem. Għalli the problem is that we have another 5 countries, Slovakia and 5 others, li kellhom problemi ta' demokrazija, Latvia, ta' demokrazija, eccetera. If we decide to start negotiations with these 5, then we will attach Malta to it.
basically, hekk kien id-diskors. If not, we will not. Mhux se nittakiljaw il-Malta. Waħda. U hemmhekk ħadd il-xism. Meta ġejt lura, kien il-ħadd, ġejt it-tnej, mort ħalta x-xogħol u kelli xi lezzjoni f'nofsinhar. U insomma, u batt email il-Fenek Adami, għetlu jina, u kellimtu da, għetlu, għalli ejja, għetlu le, għandi lezzjoni ta' f'nofsinhar. Għetlu fin spiċċa fis-sija. Ejja fis-sija għalli. U insomma, morna jien niftakar jien, Mario Mallija u Stephen Kakija. U morru nsib il-Joe Bolt li kadu kemm kien inħatar minn għaw Foreign Minister għax Denmark u kien se jsir President. Joe Saliba, Ostingat, jidir li Gonzi u Fenek Adami kollha bil-pinna eżom ta' fin biex jisimaw xirritnajni. U għettilhom dali għettilhom. Għettilhom isma' daqal il-problema hija li Malta tiddependi minn xiddeċidu dwar l-ħamsa l-oħra. U niftakar Joe Borch jiktebek biex xellukek. Ta' xieġifiri, maħna xanna x'naqsmu mal-Latvja. Għetlu inti xie sorita. Se toħodha miegħi. Għetlu inti xie trid li ngħidlek dak li trid tisma' int, jew inti trid tisma' l-opinjoni tal-Ġermaniż tal-Foreign Minister. Dak qed jgħidlek li jew jibdew ma' dawk. Inke qedlu mela issa x'inhi għandha tkun l-istrateġija ta' Malta. Trid taħdem għal-Latvja, għal-Slovakkja biex jibdew bi-negozjati magħhom biex ma taħna jieħduna magħha. Inkella kif setaw jinfluenzaw? Ma setawx. Minn dikinhar kienu jafu l-orjentament tal-presidenza Ġermaniża x'kienet. U allura setgħu jibdew jiffokalizzaw u jaqtaw għadi li qed jaħsbu pereżempju li għax aħna għaxin kien wedna x'kien jismu Kohl, Helmut Kohl. Il-Fenek Adami għallu don't worry. U tidħol fil-99. Ma tħallna xej fil-99. All right? Mela, tlaqna?